warajja Dr. Simon Busuttil, eroj Malti, illi apparti billi daħal għal-partit tiegħu meta l-partit tiegħu kien imkisser wara telfa elettorali, imma kien lest illi jidħol għal Malta billi jiftaħ idejh għal Maltin u l-Awċin kollha, għal Partit Demokratiku, għal kull twemmin politiku għaliex bħalissa il-mument huwa illi aħna nidħlu għal Malta. Lilkom in-nisa ngħidilkom dan huwa l-mument tagħkom, dan huwa l-mument tagħkom. Oħorġu votaw, oħorġu votaw lill-Forza Nazzjonali, immexxija mill-Plata Simon Busuttil u mmexxija minn mara bħalkom Marlin Farrugia u tibżawx mill-gideb, tibżawx mill-insulti. Aħna Maltin u Awċin u kull meta sejħitilna l-istorja biex aħna nidħlu għal pajjiżna, aħna dħalna biħġarna u hekk ħanamlu nhar is-Sibt li ġej.